انت ميري بالنمرو 18 ل 2000 يورو سالفاينا ال 5000 سالفاينا ال 5000 من استريم الليهور من استريم الليهور برا فوقناها 5000 فوقناها اخرى السيتواتيوني هي بيوتوس كومبليكاتا عليش عنا الزوجة استريم تايت بديليش offerta ta' 5000 euro, ammont ta' 5000 euro fuħda mill kaxxi li għanna. Li tista' tkun il-kaxxa ta' Caroline bin-numru 19 jew il-kaxxa ta' Frank bin-numru 16. Qabel ma naraw liema waħda minn dawn il-kaxxi fija l-5000 euro. Irridu nistennew dik li se tkun l-aħħar offerta tal-bankier. L-offerti li jiena ta' Caroline ivarjaw minn 370 kienet l-ewwel offerta bil-mod il-mod baqgħet tiela sa 1600. L-aħħar offerta però kienet ta' 1450. Issa qed nistennew l-aħħar offerta. Bil-mod il-mod Caroline irnexxiela salva wieħed mill-akbar ammonti fil-logħba tagħha l 5000 euro. Mary. Issa ma ngħid xejn ħalli toħodni magħha żgur. L-għażla f'idejha. Mary. Terġa tirrifjuta mill-li tażel u tagħt is-support tagħha l-importanti li toħolhom miegħek New York. U qegħdin viċin ikolli ngħid. Qegħdin viċin. Għaliex 5000 euro hija somma mill-isbaħ biex nagħmlu vjaġġ tajjeb ħafna ikolli ngħid għal tnejn min-nies fi' New York. Però ma nodux il-flieles qabel ma jfaqsu għaliex jonqosna l-aħħar offerta li tasal issa għal carolineshkembri.com wasalna għall-ewwel programm b'ammont kbir li jibqa' sal-aħħar. Caroline għandha 5000 dot. L-aħħar offerta kienet ta' 1450. F'waħda mill-kaxxi ta' Caroline għandna l 5000. U fl-oħra għanna dak il-brali ma nafx hekk kienx l-għażla tiegħek dod. Ma titħolx dal-affarijiet. Allura bejn 5000 u bra x'qed toffri dod? Xejn iżjed? Grazzi dod. Caroline, minn 1450 euro l-aħħar offerta li qed jagħmellek il-bankier hija ta' 2000 euro. Tondi tondi. Dik hija l-aħħar offerta. Jew taċċetta l-2000 euro. Jew nifħu l-kaxxa numru 19. Caroline, dik hija s-sitwazzjoni. Fil-kaxxa tiegħek jista' jkun għandek 5000 euro. Bħalma jista' jkun ukoll li hemm bra tal-ewn viola. Viola, għalija. Rajna aktar kmieni. 1450 euro kienet l-aħħar offerta, issa nitilgħu għal 2000 euro. Għal 2000 euro. L-offerta numru 6 li qed jagħmellek il-bankier Caroline. Deal or no deal? Deal. Deal. Caroline taċċetta l-2000 euro li għamilla l-bankier l-aħħar offerta. U allura Caroline tassigura ruħa li titlaq minn hawnhekk b'2000 euro, però x'kien fija l-kaxxa numru 19 ta' Caroline hija l-mistoqsija. Biex inkunu nafa nitlob il-Frank ikser is-siġil ta' numru 16 minn ma niftħu, Caroline, bil-kaxxa numru 19. Dik hija l-kaxxa illi fija jista' jkun hemm jew 5000 jew inkella il-bra tal-hemm viola li jażlilna aktar kmini id-direzzjoni tagħna. Bin-numru 19 għand Caroline konna nsibu il-bra. U m'hemmx dubju li allura għamlet għażla tajba ta' 2000 euro l-offerta li aċċettat m'għand il-bankier. Proset Caroline, grazzi ħafna li kont magħna. Għand Frank għandna l-5000 euro bil-kaxxa numru 16. Proset Caroline li titlaq minn hawnhekk bis-somma sabiħa ta' 2000 euro.